Wara l-maltemp jiġi l-bnazzi. Hekk ta' spiss ngħidu meta nkunu f'sitwazzjoni diffiċli u jirnexxielna naqilbu l-paġna u nkomplu għalon it-triq tal-ħajja. Hekk ukoll iħossuhom dawk li xi darba jew oħra xelfu difrejhom mal-ġustizzja u rnexxielhom jirriformaw irwieħhom. Chris Ryan, żagħżugħ ta' 23 sena, ħadna lura 6 snin meta kien mirkub mill-vizzju ta' droga. Meta kellu biss 17-il sena, weħel sentenza ta' 4 snin u nofs ħabs li żdiedet għal 6 snin minħabba każijiet ta' serq. Ma One News qal li għal-bidu ma rridx jaċċetta u stqarr li l-ħabs ħadlu l-identità tiegħu. Biex tgħixu l-ħabs tittala kif ħadd qum kuljum, tittala kif ħadd tgħix, kif ħadd affaċċja lin-nies, kif ħadd tikdeb, kif ħadd isservajva, ġifieri dak huwa l-ħabs. Iż-żagħżugħ qasam is-sentiment ta' xokk qawwi li ħass hekk kif rifes l-adba tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u tkellem dwar ġurnata tipika fil-ħabs. Mejta, ġifieri m'hemm xejn tagħmel, naħseb għamilt sentejn ġo division partikolari, kuljum bil-qeda fuq taraġġ, ma nagħmlu xejn, ħallif li niġġieldu. Ġifieri dik kienet l-unika trill li inti tħossok inti li għadek b'saħħtek għall-inqas biex tikkonvinċi lilek innifsek li b'saħħtek li tiġġieled. Ġifieri dik hija parti mill-ħabs kif iġielek taħseb. Iżda bħalma wara kull lejl imdallam tisbaħ ġurnata ġdida, hekk ukoll jeżisti sens ta' tama għal ħabsin li jirrealizzaw li żbaljaw u jiddeċiedu li jfittxu l-għajnuna. B'ton perseveranti żagħżugħ elenka l-ħidma li saret miegħu fl-aħħar sentejn minn Rise, dar residenzjali li fetħet il-bibien tagħha f'April tal-2016. Chris kien fost l-ewwel priġunieri li sabu kien fiha. L-għajnuna li toffri din id-dar tinkludi sensiela tal-laqgħat ma' social workers u psikologi u tħejja biex il-priġunieri jidħol lura fid-dinja tax-xogħol. Chris qal li l-għajnuna li sab kienet waħda holistika u spjega kif wara dan kollu irrealizza li għalkemm il-ħabs ħadlu ħafna għalmu wkoll kif għandu jaraf lil min jista' jafda. Għamilt ħafna żmien waħda wkoll tal-familja ma tihomx sorta xi kultant. Titkun daqsxejn jebes għax hekk dejjem ħadd naħdmu biż-żiżi ngħidu aħna fimt ma tista' titgħallem qatt. Ġifieri biex titgħallem fil-vera titmiss il-qiegħ u naħseb hemmhekk tibda prezza vera x'għandek f'idek għax bħalma ngħidu x'inti tilfu l-oġġett tkun taf xi klift. Wara 5 snin ħabs u sena programm ta' riabilitazzjoni, Chris issa ilu sena li riforma ruħu u jinsab lura fid-dinja tax-xogħol. B'sodisfazzjoni nota kif l-ewwel pass tal-fejqan u għali dak li jkun isir iħobb lilu nnifsu biex imbagħad ikun jista' jħobb lil ħadd ieħor. Ovvjament tibqa' tirsisti u taħdem kuljum ma tista' ma taffordi qatt tillużja. Għax il-ħajja qasira ħafna barra, ġifieri u kif għaklek ġifieri mela tkun taf xi klift. Tkun taf li kliftu vera.